Prepara l-Guinness World Record. Ħanprova niġbed truck bid-daqna. Jien Tony Farrugia, nagħmel wirjiet tas-saħħa għal-karità. Dis-sena ħanagħmel xi 10 records tal-Guinness tad-dinja. Ġifieri eċċettawni għal daw il-records ħan nipprova nagħmelhom dis-sena kollha. Jien bdejt nagħmel daw il-wirjiet xi 11-il sena ilu fit-2014 jisni. Bdejt waħdi nagħmel il-wirjiet. Mbagħad fit-2016 intajt ma' Mr. Cool, Paul Grima, u għamilna l-wirjiet fl-imkien. U għadni għaddej miegħu nagħmlu wirjiet fl-imkien. Jien bdejt dawn l-affarijiet għax in-nannu tiegħi kien jefgħu il-ġebel, kien jitrejna bil-ġebel, u bdejt nagħmel palu, jiġifieri bdejt nittrejna bil-ġebel, u mbagħad bdejt affarijiet oħra, pereżempju nawweġ ħadejt bħal il-walker Tony Farrugia li kien jawweġ il-ħadejt fil-Empire Stadium, fil-ground tal-futbol. U bdejt inkompli daw il-tradizzjonijiet Maltin, mbagħad kien hemm l-strongman oħrajn, bħal Mr. Cool, bħal Ciao Saliba, bħal Joe Fawson, u Giuseppe Cremona wkoll fil-żmien antik, u bdejt nipprova nagħmel bħalhom ċertu affarijiet u nagħmel għall-karità, ġifieri dan il-hobby tiegħi u nipprova ngħin tal-karità wkoll. U anke l-strongman ta' barra kont insegwi pereżempju l-strongman antiki tal-Amerika, tal-Ingilterra, tal-ħafna pajjiżi differenti. Pereżempju ta' Dennis Rogers, strongman famuż Amerikan, u ħafna strongman barranin ukoll. Jien strongman naturali, qatt ma missejt id-droga u dejjem nitkellem kontra drogi fis-sport, jiġifieri, u jien nittrejna l-iktar nittrejna bil-ġebel. Imma nittrejna anki bil-ħadid, nawweġ ħadid, u naqta il-kodba, ħoxnin bħal Yellow Pages, il-direttori, u niġbed trakkiet, nefgħu karozzi, nittrejna affarijiet hekk ta'. Jien xejn ġim, qatt ma mort ġim f'ħajti, mhux ħaġa tajba jew imma nittrejna barra, m'hemmx għalfejn mort ġim jien, jiġifieri. Jien sirt naf li għandi dik is-saħħa meta kelli xi 18-il sena. Bdejt nefgħu xi karozzi l-emulaw, bdejt nefgħu l-ġebel u mbagħad isni meta kelli xi 25-6 bdejt nagħmel daw il-wirjiet tas-saħħa. Bdejt naqadhom l-affarijiet kollha, pereżempju kont nawweġ ħadejt, nefgħu karozzi u naqadhom bħala wirja tas-saħħa l-karità. Palissa qed ikabba id-daqna biex nipprepara l-Guinness World Record. Ħanprova niġbed truck bid-daqna. Dis-sena ħan nipprova nagħmel 10 records tad-dinja tal-Guinness. Jiġifieri ħafna training differenti. U pereżempju ħan niġbed truck bil-widnej, bid-daqna, bis-snieni. Affarijiet hekk ta' differenti, nawweġ ħadejt. Ġebel, hemm xi record tad-dinja tal-ġebla, ħanefa ġebla kbira. Ħafna records differenti. Daw kollha Malta ħajsiru, ftit fuq il-television, fil-televiżjoni u oħrajn għall-karità ħanagħmluhom. L-events li ġejjin, il-ħadd li ġej, hemm festa familja l-Mosta, ħajkun hemm wirja kbir tal-karozzi, tat-ċakkiet, tas-sfin, tal-kant, u ħanagħmel wirja tas-saħħa hemm flash round ta' filgħodu. Ħanagħmel show kbir ġifieri minn kollox ħanagħmel.